Ix-xahar tal-miliet jinsab ftit jiem biss il-bogħod iżda ċelebrazzjonijiet diġà bdew deħlin ġmielhom, partikolarment fil-Belt Valletta. Dan kif wara pawża ta' attivitajiet għal sentejn sħaħ kawża tal-pandemija tal-COVID-19 se jkunu qed jirritornaw iċ-ċelebrazzjonijiet fil-kapitali bi Christmas in the Capital, organizzata mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta. Fil-waqt li l-attivitajiet huma kompletament mingħajr ħlas, kollox għandu jibda fil-25 ta' Novembru u jibqgħu sejrin sal-31 ta' Diċembru b'eċċezzjoni għal jum il-miliet. Iċ-ċermen tal-Aġenzija spjega li mill-25 ta' Novembru mistennija jimlew Pjazza Ħelsien bl-ilwien numru ta' siġar tal-miliet, kif ukoll fi Triq ir-Repubblika u Triq il-Merkanti. Dan fil-waqt li mistennija jiġu installati wkoll dwal artistiċi fi Triq in-Nofsinhar u sansitra presepju biż-żwit il-Konkatedral ta' San Ġwan. Ġi spjegat ukoll li mis-7 ta' Diċembru fi Pjazza San George se jibdew jintweraw projezzjonijiet. Fil-waqt li matul dawn il-jiem kollha se jkun hemm diversi eżibizzjonijiet artistiċi bil-parteċipazzjoni ta' skejl tal-kantu sfin, banet rinomati u kantanti stabbiliti akkumpanjati wkoll minn produzzjonijiet teatrali. Kollox jilħaq il-qofol tiegħu fl-10 ta' filgħaxija lejlet l-ewwel tas-sena. Kull attività organizzata hija mingħajr ħlas għal dawk li se jattendu.